Dan il-kollegament ingħaqad magħna il-Kardinal Mario Grech. Kardinal Grech, inti għext dan il-moment minn fuq is-sagrat. X'kien fisser dan il-moment għall-Knisja Kattolika? Jien naħseb illi kien moment ta' ratt il-ħaj lill-Alla li l-Knisja ta' bħala raj lill-Papa Benedettu li kien Papa li fil-kontinuità mal-papiet ta' qablu baqa jimplementa it-tiġdejt li ġab fil-Knisja il-Kunċilju Vatikan it-tieni. Ma ninsewx li Ratzinger kien teologu li ħasem fil-Kunċilju Vatikan it-tieni. U allura bir-raġun u kompla b'dan il-programm li jimbat l-istess Papa Franġisku għadu għaddej bl-attwazzjoni ta' dal-aġġornament it-tiġdejt tal-Knisja. Dan kien il-Papa li lilek innominak bħala ir-raj spiritwali tal-Awċin. X'tifkiriet għandek tal-Papa Benedittu 16? Diversi tifkiriet. Jiġifieri barra li kif int kienu illi ħatarni bħala raj spiritwali tal-Knisja f'Għawdex. Kelli l-okkażjoni li niltaqa' miegħu f'waħda mill-vista Adlimina flimkien ma' dak iż-żmien l-Arċisqof Cremona, konna ġejna għandu. Darb'oħra ħadd sehem f'sinodu tal-isfijiet dwar l-evanġelizzazzjoni u allura għamilt xahar qisu fil-preżenza tiegħu. Imma forsi l-iktar ħaġa li niftakar u tibqa' markata f'qalbi meta ġie Malta u ħalla dik il-warda lil Madonna ta' Pino dak iż-żmien ma rnexxilniex nikkonvinċu lill-organizzaturi li l-Papa jirfes fuq Għawdex tagħna, imma lil Madonna rid iħallilha warda. U suppost jien kelli morandu kif għamilt u jagħtini din il-warda biex noħodha lejn ta' Pino. Jien għetlu santità għetlu il-Madonna edha ribtijek ta' għalli xi fisser. Għetlu il-Madonna ta' Pino għaw il-kwadru tagħha hawnhekk. Għetlu trix immorru npoġġu ilha aħna. U kisser il-protokolli kollha u l-programmi f'xilnihom għam bil-wieqfa għalli takkumpanjani u mxejna flimkien u poġġa il-warda tal-Madonna. U naħseb dak kien ġest anke li huwa qalb il-poplu tagħna kollu għaliex il-Madonna ta' Pino hija l-Madonna tagħna l-koll. Kif nafu kien Papa li abdika pero żgur li kien Papa li ħalla wirt, ħalla legat. X'inhu il-wirt li ħalla l-Papa Benedittu għall-Knisja u għad-dinja? Jien jiġi nifmuħi dak li kien jgħid Sant Wistin. Sant Wistin kien jgħid għalikom jiena isqof, magħkom jiena nisrani. U naħseb illi għal-Papa Benedettu nistgħu ngħidu għalina kien Papa imma kien nisrani ta' veru. U l-istess niftakar dak li jgħid Sant Tomas li kien teologu gbej bħalma kien teologu Benedettu tajjeb u kiteb ħafna kif kiteb Benedettu, imma meta kiteb l-innu lill-Ewkaristija, il-Panġelingwa, Sant Tomas qal dak kollu li ktibt huwa tiben ħdejn il-misteru tal-Ewkaristija. U naħseb illi Benedettu b'dik l-aħħar frażi li qal qabel miet, Ġesu jiena nħobbok, rid jgħidilna dak kollu li jiena ktibt u għamilt huwa tiben ħdejn l-imħabba li aħna niskopru ta' Kristu għalina u li aħna nħobbu lil Kristu. Jiena li dan huwa legat kbir illi ħalla lill-Knisja u lid-dinja. Grazzi ħafna, nirringrazzjaw hemmhekk lill Kardinal Mario Grech li naqat magħna għal dan il-kollegament.